L-ewwel ta' Settembru 2017, il-jum li fih iż-żwieġ ċivili f'Malta mhux se jibqa' diskriminatorju, fejn l-imħabba ma tħarrixx iżjed lejn is-sess jew il-ġeneru tal-persuna. Fil-fatt din id-data tissiġilla id-dħul fis-seħħ tal-Liġi tal-Ugwaljanza fiż-żwieġ li għaddiet mill-Parlament fit-12 ta' Lulju li għadda. Liġi li kienet priorità għal dan il-gvern u li waslet għal qasma oħra fl-oppożizzjoni tant li l-kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista Chris Said iddikjara li se jkun qed jerġa' jiftaħha. Fi stqarrija, il-Ministru għall-Ugwaljanza Helena Dalli iddeskriviet din il-liġi bħala pass ieħor lejn li jkollna soċjetà ugwali u li permezz tagħha il-gvern kompla jneħħi aktar diskriminazzjoni li ħafna minnha ġejja mill-preġudizzji. Fissret li l-istituzzjoni ta' żwieġ f'pajjiżna hi gender neutral biex tassigura li persuni LGBTIQ ikunu ħielsa li jiżżewġu lil min iridu. Minkejja dan il-pass iċ-ċelebrazzjonijiet ta' żwieġ bil-Knisja huma protetti u liberi li jiċċelebrawh skont il-prassi reliġjużi tagħhom mingħajr ebda tibdil. Din il-liġi ġabet ukoll ugwaljanza fil-kunjomijiet, kif koppji li jiżżewġu biċ-ċivil jistgħu jażlu li jżommu kunjom twelidhom fost oħrajn. Intant il-185 koppja li daħlu f'unjoni ċivili fl-aħħar 3 snin jistgħu jibdlu l-unjoni fi żwieġ, bidla li tista' ssir fi żmien 5 snin mid-dħul tal-liġi l-ġdida, jiġifieri sal-2022.